Iż-żieda fil-prezzijiet tal-prodotti u materjal u żidiet li se jkollhom jagħtu fil-pagi l-ħaddiema huma l-aktar tħassib tan-negozju u l-imprenditturi f'pajjiżna bit-tnejn minn kull 10 biss jgħidu li lesti jespandu l-operat tagħhom matul l-2023 u 61% tal-imprenditturi jindikaw li din is-sena se tkun l-istess jew qar mis-sena ta' qabel. Dan joħroġ minn servej pubblikat mill-Kamra tal-SMEs kif ma dan it-tħassib jiżdied ukoll dak tan-nuqqas ta' ħaddiema b'dawn il-fatturi qed jinkwetaw lil 35% tan-negozji. Fi spjegazzjoni li ngħatat tul konferenza tal-aħbarijiet iċ-Chamber tal-SMEs ta' tħarsa wkoll lejn it-tħassib tan-negozji fuq rigward ta' ħaddiema u talent. Dwar dan, Net News itkellem ma' Abigail Aġus Mamo, l-kap eżekuttiv tal-Kamra tal-SMEs, li spjegatilna x'inhu jwassal għal dan it-tħassib. Ovvjament irridu nagħmlu effort ħafna kbar biex speċjalment il-lokal u t-talent lokali naraw li nindukrawh, naraw li nkomplu nżidu l-livell fejn jidħol riżorsi umani ġejjin minn Malta, imma wkoll inkunu ħafna iktar smart u noħorġu pakketti attrajenti kif qegħdin jagħmlu pajjiżi oħra biex nattiraw it-talent minn barra minn Malta, jista' jkun mill-Unjoni Ewropea, jista' jkun minn barra l-Unjoni Ewropea wkoll. Imma naraw kif nagħmluha iktar attrajenti għax ovvjament għandna problema partikolari Malta li hija ħafna iktar akuta minn ta' pajjiżi oħra biex aħna nkunu nistgħu nattiraw dan it-talent li aħna għandna bżonn kemm bħala numri u kemm bħala valur. Is-servej juri li lanqas element li qed iħasseb lin-negozju għal ma jkunx hawn turisti tul din is-sena madankollu għal 29% tan-negozji li parteċipaw f'dan l-istħarriġ. Is-sena 2023 mhux se tara kambjament fin-negozju tagħhom bi 11% jgħidu li huma inċerti dwar se jiġri tul din is-sena. Dwar l-aspett tal-inċertezza u żieda fil-prezzijiet, Aġus Mamo qalet ma' Net News li dawn il-peżijiet qed jiżdiedu wkoll kaġun tal-importazzjoni. Nafu li bħala pajjiż rridu nkunu ħafna iktar reżiljenti u rridu jkollna ċertu livell ta' stabbiltà. Jiġifieri fejn forsi naraw li l-produzzjoni ta' ċertu affarijiet bażiċi mhuwiex daqshekk vijabbli Malta dejjem huwa aktar vijabbli milli inti mbagħad tispiċċa f'ċirkostanza li tkun darek mal-ħajt meta l-affarijiet jolew minn barra. Ġifieri rridu naraw daqsxejn strateġikament kif ħanippruvaw inbidlu forsi anke l-istil ekonomiku tagħna u nibdew niddiversifikaw ukoll b'mod ekonomiku biex inkunu nistgħu nilqgħu għal dan l-isfidi. Fl-istħarriġ 43% qalu li l-aspettattivi għal din is-sena se jibqgħu l-istess b'39% jgħidu li s-sena se tkun aħjar u 18% jgħidu li s-sena 2023 se tmur l-ar. Intant mill-istħarriġ riżulta li 8% ta' dawk li ħadu sem qalu li se jkun qed jaraw il-possibilità li jieħdu n-negozju tagħhom online. F'dan l-istħarriġ ipparteċipaw 237 negozju u riċerka saret bejn 12 u 27 ta' Jannar ta' din is-sena.